Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxummu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Dal-ħol missa ħajaqbad iħassibni, Jiena ma nafx għalfejn qed noħlom daqshekk bih il-Bertu. Qisu hekk, qisu jrid jgħaddili xi messaġġ, Alla jnuna. Nispera li mhux jgħid fil-bżonn miskejn u qed jipprova jgħaddili messaġġ hekk għax jiena ma tantx qed nifhem, ma nafx kif ħanejnu. Sinjalu da ma nafx. U dal-kuxin minn fejn ġie. Daqqas bis-soltu jkun u da kif spiċċaw. Sibna ktieb. Dak sinjal li ħanaqraw u mela nnatfu. Illum għannajma ħej, ċikku jarġa' jagħmilha. Lil ċikku għadkom tiftakruh. ċikku kien tifel traskurat u minħabba fek kien ikollu diversi aċċidenti koroħ f'ħajtu. Iżda fl-aħħar huwa ddeċieda li jinbidel billi jaħdem fuq id-difett li kellu. Rnexxielu. Għaddit sena. Il-laqam li ġiet timbrad bih ċikku, dak ta' ċikku ċaflas, beda kull ma jmur jintilef u t-tifel tgħidx kemm ħassu gburi bil-passi ta' ġgant li kien irnexxielu jagħmel. Iżda huwa kien dejjem joqgħod b'seba' mit-tajn biex ma jmurx jerġa' jaqa' fil-vizzju li kellu, dak li jkun tifel żmattat u traskurat. Iżda x-xitan ma jaħmilx. Għax iktar ma beda jgħaddi żmien, aktar ċikku beda jinduna li kien ħajjirkbu vizzju ieħor. Lejla waħda, waqt li kla ta' flaxija missier ċikku ċali staqsa lill-ibnu. Ċikk, lestejtu x-xogħol tad-dar li tagħtek l-għalliema? Qalb ċikku għamlet tikk. Berra għajneħ u mingħajr telf ta' ħin wieġbu għax ħanajdlek u da żgur li lest, papa. Dik l-ewwel ħaġa li lestejt kif ġejt mill-iskola. Hekk irridek jien, fl-iskola m'hemmx tnikkir li għandek lesti jaqbad u lestih bil-qalbu. Witbu missieru. Qalb ċikku bdiet tħabbat 6-6. Ix-xogħol tad-dar mhux minnu li kien lestih. U kien dejjem moħħu biex jintefa' jilgħab wara l-iskola u x-xogħol kien dejjem iħallah għall-aħħar. Imbagħad erħielu jagħmlu bil-għaġla fid-9 ta' flaxija meta kien ikun għajjim mejjed. Imma murara kieku qallu l-verità lill-missieru. X'putiferju kien jinqala. U allura ddeċida li jikdeb. Dina gidba l-bżonn. Prova jikkonvinċi lilu nnifsu ċikku bejnu bejn ruħu. Iżda dakinhar ċikku kien għajjim mejjed. U laqas fetaħ il-pitazz li għajnu ma marriġ bih u raqat fuq l-iskrivanija. U da ċikku qed taqabbadni naqanas. Jisni anka jien għandi bżonn norqod. U għandi bżonn norqod. Ħalli jekk għandu jerġa' jkellimni Bertu u jibgħat li xi messaġġ. Forsi tid-darba nifhmu. Għareb, ħanistrieħ ftit.